Minkejja l-interess qawwi li għandhom fil-kariga ta' kap nazzjonalista, id-deputati Claudio Grech u Chris Said qed ikollhom iżommu kawti għaliex l-establishment fid-Dar Ċentrali qed tfassal kampanja ħarxa biex Simon Busuttil jerġa' jikkontesta għal kap. Kampanja li mistennija teħrax fil-jiem li ġejjin biktar deputati jużaw il-gazzetti jew il-profil ta' Facebook biex juru l-ħsieb tagħhom li Simon Busuttil għandu jibqa' kap tal-Oppożizzjoni. Anke jekk Simon Busuttil qal li mhux se jikkontesta wara pressjoni interna fil-Partit Nazzjonalista ma damux ma bdew il-manuvri tal-establishment biex jiddettaw x'se jiġri minn issa il-qudiem. L-ewwel ħsieb tal-establishment kien li jappoġġja lil Roberta Metsola biex issir kap billi tibdel is-siġġu parlamentari ma' dak f'Malta ta' Simon Busuttil permezz ta' żewġ co-options fil-Partit Nazzjonalista. Meta mal-ħin żdiedet il-possibilità li Busuttil jerġa' jaħsibha, fl-aħħar issoktaw manuvri interni bilan li jidher li hemm appoġġ wiesa' li Busuttil jibqa' fil-kariga. L-ewwel b'petizzjoni online fl-istess jum li Simon Busuttil sejjaħ lill-attivisti fid-Dar Ċentrali u għamel diskors daqs li kieku kienet għadha ġejja l-elezzjoni ġenerali. Wara bdew id-dikjarazzjonijiet ta' deputati nazzjonalisti li pubblikament qalu li għandu jibqa' Simon Busuttil. Bl-ewwel waħda ssir minn Robert Arrigo fuq Facebook, segwita mill-pinna ta' Claudette Buttigieg f'The Malta Independent li wissiet kif m'hemmx alternattiva għal Simon Busuttil. Eventwalment ingħaqad id-deputat ġdid Jean-Pierre De Bono. Għalkemm għadu indeċiż minħabba pariri differenti li ingħata, Busuttil mhux joqgħod lura milli juża l-midja tal-Partit Nazzjonalista biex jagħti l-impressjoni li hemm bżonn appoġġ mifrux biex hu jibqa' kap. Fin-Nazzjon tal-ġimgħa der artiklu ta' paġna sħiħa bit-titlu Grazzi Simon ta' dak kollu li għamil tal-PN, fejn intqal li Simon Busuttil reġa' qajjem lill-Partit Nazzjonalista. Artiklu li jgħid li Simon reġa' qajjem lill-partit fuq saqajħu taħt skop dan hu lider li tefa' fil-ġenb l-interessi personali u ħadem mal-Partit Nazzjonalista u għall-pajjiżu. Min jgħid mod ieħor mhux jgħix f'Malta. Jinkiteb fl-artiklu mhux iffirmat iżda li nafu biċ-ċert li kitbu John Zammit, strateġista ewlieni ta' Simon Busuttil. Bħala parti mill-pjan tal-establishment Therese Comodini Kakija tkun il-viċi kap ta' Simon Busuttil jekk jiddeċiedi li jibqa'. U kien għalhekk li wara li qalet li se tibqa' fil-Parlament Ewropew dawret femta. L-imkejjen tagħhom spjegaw kif dan kombinazzjoni seħħ fl-istess perjodu li żdied il-moviment biex Simon Busuttil jibqa' kap. Quddiem dan kollu qegħdin kawti għall-aħħar Claudio Grech u Chris Said. Fl-aħħar ġimgħat it-tnejn li huma laqgħu lil dawk li appoġġjawhom u ddiskutew magħhom x'għandha tkun it-triq il quddiem. Jidher li ż-żewġ gruppi fehmu li għalissa aħjar ikunu kawti biex jaraw kif se tiżviluppa din il-kampanja ta' Simon Busuttil u dawk ta' madwaru. Fid-Dar Ċentrali jafu li jekk jirbaħ Claudio Grech l-establishment jinbidel ta' taħt fuq u dawk li ħakmu l-Partit Nazzjonalista mhux lesti jaċċettaw dan. Saħansitra fl-aħħar saru dikjarazzjonijiet li jekk jikkontesta Claudio Grech hemm bżonn li dan jikseb la riżultat u jeħel mill-Kunsill Ġenerali biex jitlef kull ċans.